L-iskwadra ta' kontra droga tal-Pulizija Maltija arrestat 4 persuni brabta ma' sejba kbira ta' droga li tlaħħaq il-21 kilo droga suspettata kannabis. Fi stqarrija l-Pulizija qalet li din id-droga ġib valur fi triq ta' 420,000 euro u s-sejba ta' droga saret wara żewġ operazzjonijiet fl-aħħar sigħat fil-Florjana u San Pawl il-Baħar. Il-Pulizija spjegat li wara diversi ġimgħat ta' osservazzjoni, it-tnejn għal ħabta tas-6 ta' filgħaxija ċirkondat van fil-Florjana li fih kien hemm żewġ tirġiel, Malti ta' 47 sena residenti l-Isla u Taljan ta' 32 sena residenti San Pawl il-Baħar. Min tfittxija li saret fil-van instabu żewġ kaxxi siġillati, waħda bi friġġ u oħra b'chest freezer u malli l-Pulizija fetħuhom sabu 20 pakkett b'sustanza aktarx droga kannabis. Il-ħidma brabta mal-operazzjoni fil-Florjana tkompliet f'garaxx u f'dar f'San Pawl il-Baħar. Mal-wasla tal-Pulizija tar-Rapid Intervention Unit, żewġ tirġiel Taljani ta' 23 u 29 sena li kienu fuq il-post ippruvaw jaħarbu iżda twaqfu u ġew arrestati. Fil-garaxx instabu kaxxi simili ta' dawk li instabu fil-van u fid-dar instabet aktar sustanza ta' droga kannabis. Il-Maġistrat tal-Assa, Dr. Gabriella Vella, ġiet informata bil-każ u ħatret inkjesta filwaqt li l-persuni arrestati mistennija jitresqu l-qorti fil-jiem li ġejjin.